Kienu bosta li laqgħu b'mod pożittiv l-aħbar li minn Ottubru li ġej bi prova ser ikun qed jiġi estis is-servizz tal-Gvern Taċ-Childcare f'6 ċentri differenti. Jum biss wara li tħabbru l-estensjonijiet fil-ħinijiet tal-ftuħ, id-Direttur tal-Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem Farrugia stqar kif din hija neċessità li ser tkun qed tgħin lil għexieren ta' ġenituri li qed jippruvaw imantnu l-karrieri tagħhom fil-waqt li qed irabbu. Jien naħseb dawwa pass tajjeb u hija prova li naħseb li għandha titkompla il-qudiem ukoll. Tinkoraġġixxi nies joħorġu jaħdmu iktar, tinkoraġġixxi wkoll familji li jkunu kapaċi jimmaneġġjaw il-ħin tagħhom iktar l-iktar f'dak li rigwardja il-kura tat-tfal. One News tkellem ukoll ma' direttur ta' kumpanija privata Denise Xwiereb li wkoll stqarret kif din l-inizjattiva hija waħda pożittiva ferm għal kull min jaħdem ħinijiet itwal mill-ħinijiet li fihom it-tfal is-soltu ikunu l-iskola. Id-direttur ta' kumpanija involuta fost oħrajn fil-qasam tal-ospitalità qalet kif dan l-inċentiv mhux pożittiv biss għal ġenituri ħaddiema iżda wkoll għal min iħaddem. Dan speċjalment għal setturi fejn ir-remote working ma jkunx daqstant possibbli. Illum il-ġurnata mdorrin bir-remote working, ovvjament bħalma jiena qiegħda għal din intervista ma mhux dejjem huwa possibbli, speċjalment f'industri bħalma għandna aħna, partikolarment bħala kumpanija fejn għandek l-industrija tat-turiżmu, is-saħħa, dawk huma industri li bil-fors trid tkun fiżikament fil-post. Allura inti trid tkun moħħok mistrieħ li għandek it-tfal tiegħek qegħdin jiġu cared for in the best possible way, anke inti meta għandek bżonn tidħol is-sibt jew testendi ftit is-sigħat matul il-ġimgħa.